Il-familji Maltin u Għawċi ma jridux min jiżra l-mibeda, ma jridux min jisimgħu ħaddar familja kontra oħra. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat f'attività politika oħra fiż-Żurieq. Hawn huwa ten l-impenn tiegħu li din tkun kampanja li ma tnissirx firda. Quddiem Ġemal inġabret biex tisma' l-messaġġ tiegħu fiż-Żurieq huwa refera l fatt li wara l-elezzjonijiet l-oppożizzjoni tgħid li ħadem din l-elezzjoni imbagħad qabel kull elezzjoni jerġgħu jaqgħu għalija. Il-Prim Ministru tenna kif min ikun daru mal-ħajt l-unika mod kif jista' jinġabar huwa jekk kien iżellilna f'dak il-livell. Hawn irrefera l-kontroversja li prova joħloq il-kap tal-Oppożizzjoni huwa nota kif Adrian Delija ddeċida li jrid jiddibatti f'Xarab anke. Fil-bidu ta' din il-kampanja kienet ċara, kienet fil-gazzetti li jiena u l-kap tal-Oppożizzjoni se niddibattu għal darbtejn, mhux problema, għamilna l-ewwel dibattitu fil-bidu tal-kampanja fit-2 ta' Mejju u l-ġimgħa d-dera nhar l-erba' għandna dibattitu ieħor. Dan il-bieraħ fettillu ma nafx jien forsi raqgħet ħażin illi rid illi jiddibatti illum ukoll. Nittama li jikkalma, iżomm l-argumenti għax nhar l-erba' li ġejjin ħan iddibattu jista' jiġi bil-kalma u niddibattu kemm irid. M'għandix problema. Joseph Muscat qal li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jikkalma u jżomm l-argumenti għad-dibattitu ta' nhar l-erba' li ġej, però hawn spjega kif m'għandux argumenti l-kap tal-Oppożizzjoni beda il-ġimgħa jivvinta kwistjoni dwar l-abort u spiċċa il-ġimgħa jivvinta kwistjoni dwar dibattitu. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-aġir tal-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista li mill-istituzzjonijiet Ewropej ħadmu kontra l-interess ta' pajjiżna u qal li huwa tal-mistħija kif il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista qed isibuha diffiċli jiddikjaraw li appoġġjaw in-nomina tal-Gvern mill-Kummissjoni Ewropea. Innota r-rabja tan-nies għal dan u qal li issa mhux biżżejjed għax il-Maltin għandhom imorru jivvutaw. Fakkar kif meta mill-Parlament Ewropew kif ukoll bħala kap tal-Oppożizzjoni u kien ħadem favur in-nomini Maltin irrefera għan-nomina ta' Tonio Borg fost oħrajn u kif il-Gvern kien appoġġja n-nomina ta' Lorenz Gonzi minnu fih l-istess kif sar fil-każ ta' Joe Borg u John Dalli. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-infrastruttura soċjali li qed tinbena f'pajjiżna riżultat tal-ġid li qed jinħoloq. Spjega kif il-ġid minnu nnifsu ma jservi ta' xejn. Aħna permezz tal-ġid irridu naraw illi nġibu l-ġustizzja soċjali. Jiġifieri lil min l-aktar li għandu bżonn fostna nkunu aħna illi ngħinu lil daħħutna u ngħinuhom lil dan fostna li għandhom bżonn mhux għax nitħassruhom. Din mhix kwistjoni ta' kompassjoni, mhix kwistjoni inti titħassar lil xi ħadd, ngħinuhom għax nemmnu li għandhom dritt għal dik l-għajnuna. Dak illi hija l-filosofija li tagħmilna differenti. Huwa tkellem dwar żewġ proġetti maħsuba biex jgħinu sezzjonijiet differenti fis-soċjetà fosthom wieħed li qed isir mal-Caritas fejn art kbira ta' 9 tomniet qed tinbidel f'ċentru terapeutiku għall adolescenti bi problema ta' droga. Hawn il-Gvern qed jinvesti aktar minn 3.3 miljun euro flimkien ma' 750,000 euro fis-sena biex ikun jista' jopera dan iċ-ċentru li se jitmexxa mill-Caritas. Qal li għalkemm dan ma jilħaqx ħafna persuni, id-dover tal-Gvern hu li lil dawn il-persuni jgħinhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.